Jina kien Kassar, Senior Curator għal Palazz tal-Inkwiżitur. U llum se nkun qiegħed nitkellem magħkom fuq uħud mill-aktar oġġetti għal qalbi mill-Palazz tal-Inkwiżitur. Finds tal-porċellana li għamilna ġejjin mis-seklu 18. Ija, kien diffiċli għalija li nażel oġġett wieħed, infatti ma rnexxilix u għażilt frammenti tal-porċellana mis-seklu 18 li nstabu fil-Palazz tal-Inkwiżitur minn żewġ settijiet. Jiena nikkunsidra li nnifsi fortunati li qed naħdem f'ambjent bħal huwa l-Palazz tal-Inkwiżitur, illi minn fost il-palazzi, minn fost il-binjiet li għandna Malta, żgur huwa wieħed mill dawk li l-aktar għandu informazzjoni u dan nibbażah fuq 3 sorsi ewlenin. Qabel xejn hija l-binja nnifisha illi fortunatament salvat prattikament intatta. Għandna wkoll ix-xorti illi għandna arkivji sħaħ ta' dokumenti illi mhux biss jitkellmu fuq l-Inkwiżizzjoni u allura l-qorti spiritwali fis-seklu 17 u 18, imma jitkellmu ħafna wkoll fuq il-ħajja f'dan il-palazz innifsu, ġifieri x'kienet jiġri f'dawn il-ħitan bejn dawn il-ħitan ta' dan il-palazz. Għandna wkoll l-arkeoloġija li kull ma jmur qed ittina ħafna aktar informazzjoni dwar il-ħajja hawnhekk u meta tara li allura dawn it-3 sorsi qegħdin jaqblu, dik tagħmel minna stampa u narrattiva mill-aktar interessanti għaliex fiżikament bidejna qegħdin immissu oġġetti li kienu jmissu l-Inkwiżituri nnifieshom meta kienu qegħdin jgħixu ġo dan il-palazz. Jiena żilt hawnhekk frammenti minn żewġ settijiet tal-porċellana. Nibdew b'dan is-set tal-ikel illi huwa ċar anke grazzi għar-riċerka li għamel kollega mis-sezzjoni tal-arkeoloġija Nathaniel Kutajjar illi dawn huma set tal-ikel ġejjin minn Doccia, reġjun fit-Toskana, minn kumpanija magħrufa bħala Ginori li għadhom attivi fil-porċellana sal-ġurnata tal-lum. U mir-riċerka li sar jidher illi dan id-disinn huwa disinn tipiku magħruf bħala Aggarofani Rossi illi kienet tiġi prodott partikolarment fil-1760s. Il-set liħor huwa set essenzjalment tal-kafe. U għandna diversi frammenti ta' tazzi tal-kafe kif ukoll xi plattini. U l-istess hija produzzjoni tas-seklu 18, x'aktarx produzzjoni Taljana u li hemm sabiħ huwa l-mod kif huma dekorati. Ġifieri hawnhekk għandna sketer ta' tixrid ta' wera u frawli essenzjalment li huwa motiv minnu nnifsu diġà interessanti. Daw l-oġġetti, apparti li huma sbieħ minnhom infushom, jitkellmu ħafna fuq l-istil ta' ħajja li kien hawn ġo dan il-palazz. Qabel xejn tajjeb li nżommu f'moħħna li għalkemm għalina llum il-ġurnata l-porċellana hija xi ħaġa komuni immens, fis-seklu 18 dan ma kienx xejn affattu. Infatt kien meqjus letteralment bħala d-deb abjad. Tant kienet importanti l-porċellana li għandna diversi referenzi ta' porċellana id-deb abjad qed tingħata b'rigali uffiċjali lil Gran Mastri fosthom Pinto u bil-kontra ġifieri għandna diversi drabi fejn l-Inkwiżitur qiegħed jirċievi rigali uffiċjali ta' porċellana mingħand il-Gran Mastri. L-Inkwiżitur dan kien parti essenzjali mill-mod ta' kif rid jippreżenta ruħu, għaliex l-Inkwiżitur ma kienx biss kif forsi naħsbu l-imħallef tal-qorti spiritwali, però kien ukoll id-delegat apostoliku, ġifieri kien ir-rappreżentant, kien l-ambaxxatur tal-Papa f'Malta. U allura rid jagħmel minn kollox biex jimpressjona lin-nies li jiġu jżuruh. U dan kien jagħmlu b'diversi modi, ġifieri d-dokumenti li għandna l-inventarji storiċi jitkellmu fuq ħafna affarijiet sbieħ u lussużi ġo dal-palazz, jitkellmu fuq ħafna mara, fuq ħafna pittura sabiħa, fuq spazju mqassam tipikament bħal palazz tal-kardinali ġewwa Ruma fl-epoka barokka. Hekk kien dan rifless żgħir tal-palazzi li kien hemm Ruma. U biex jimpressjona l-mistiedna tiegħu, l-Inkwiżitur kien juża kemm ikel sofistikat, però fuq kollox kien jara li dak l-ikel kien ikun ippreżentat b'mod tajjeb f'porċellana sabiħa u lussuża kif kienet meqjusa din fis-seklu 18. Ta' min insemmu wkoll illi l-Inkwiżitur ġo dan il-palazz kellu kamra partikolari li tisseħ il-Gredenza, kamra fejn fiha kien jerfa' l-opri ta' fuq il-mejda l-aktar importanti. Għandna referenzi għal 2 armari grandi per konservare arġenti e porċellane
u hemm due armadi oħra iżgħar permettere kristalli. Stampa ċara aktar minn dik ma jistax ikollna, l-inkwiżitur qiegħed jippreżenta l-ikel l-aktar sofistikat f'pożati u platti mill-aktar rikki għas-seklu 18. Ir-riċerka waslet ukoll li xi drabi rnexxielna anke niskopru biċċiet minn settijiet oħra kontemporanji għal dawk li sibna aħna, illi bħal pereżempju bħal dan il-platt qed jgħinna nifhmu kif kien jidher dan is-sett meta l-platti kienu għadhom sħaħ. L-idea tagħna hi li dan ikompli jsaħħaħ il-viżjoni li għandna għal dan il-palazz tal-Inkwiżitur, illi nippreżentaw dejjem aktar bħala historic house, jiġifieri post fejn l-ambjenti qegħdin jerġgħu joħolqu in-narrattiva u l-użu li kienu meta dal-post kien jintuża mill-Inkwiżitur innifsu. Fortunati li għandna ħafna u ħafna informazzjoni u allura nixtiequ li l-informazzjoni li tittina d-dokumenti ikunu b'xi mod jew ieħor illustrati anke b'fdalijiet bħal dawn illi qed insibu mill-palazz innifsu.